Senħares lejn l-arloġġ u nara 11-il sekonda. Jirnomlu 11-il sekonda kwieti. Għaddu 11-il sekonda. Wieħed. Tnejn. Tlieta. Tafx qiegħed not? Kurdax il-sekonda joqtlu tarbija fl-Ewropa. Ġifi sakemm qed nistennew ġa qatlu tlieta. Skont l-aħħar statistika li rċevejna, fl-Ewropa, mhux qed ngħidu fid-dinja, fl-Ewropa kull 11-il sekonda tinqatel tarbija. Tista' timmaġina mhux 11-il minuta ta' 11-il siegħa, 11-il sekonda. Kemm iridu jmutu innoċenti. F'Iżrael qabel ma daħlu l-lut kien hemm popli oħrajn. Tafu bihom? Tafu semmu xi ismijiet ta' popli li kien hemm qabel? Ġo Iżrael qabel ma daħlu l-lut? Kien hemm pereżempju l-Filistej, tiftakru l-Filistejjer ta' David jiġielet ma' Filistej, Filistej, Kananej, tafux kienu jagħmlu daw. Daw kienu joffru trabi ħajjin lill-allat folots tagħhom u jgħidulna l-arkeologi u l-istudjużi tal-istorja li ġieli trabi kienu jitfawhom ħajjin ġonnar. Ġieli saqsuni jgħidu li għaliex fil-Bibbja naqraw li meta daħlu l-lut Alla kien jgħidilhom irdu kollox. Tħallu xejn. Mela Alla jrid il-qerda. Għaliex kien jeqret lin-nies kien jeqret kollox bil-lut? Għaliex? Din ir-raġuni. Għaliex kollox kien impestat biex jaten. Li kienu waslu lin-nies jagħmlu is-sagrifiċċju tal-innoċenti. L-istess is-sagrifiċċju tal-innoċenti meta twieled Ġesù. Tiftakru Erodi kemm il-darba smajnija l-istorja x'għamel? Is-sagrifiċċju tal-innoċenti. Min taħsbu li waslu biex jaħseb din il-ħaġa terribbli? L-imħabba l-poter li kellu u naqraw fil-Bibbja tafu kif miet Erodi. Ma tantx insomma tinstema ma fil-Bibbja qiegħda tafu kif miet infaqa bid-dud. Għaliex Alla permetta li dal-bniedem imut b'dil-mewta terribbli mifquħ bid-dud. Waqa' infaqa u kien diġà qed jittiekel mid-dud. Għaliex? F'Iżajja naqraw dwar dawk li qegħdin l-infern in-nar tagħhom ma jediex u d-dud tagħhom ma jiqafx inawwar fihom. Mela x'qed jurina Alla bil-mewta ta' dan il-kiefer? Għaliex id-dud? X'qed jindikalna li dan il-bniedem ġo fih kien diġà hemm l-infern. Ix-xitan dejjem lemm iwassal għall-mewt u l-qirda tal-innoċenti. Illut il-poplu tal-Alla dawwarhom f'sagrifiċċju wkoll daħal f'kom foffa tafu ma' min. Ma Hitler, per eżempju.
Hitler nafu mill-istudjużi dejjem, ovvjament sirna nafu wara l-gwerra, tafu li kellu wieħed saħħar jaħdem miegħu, tafu għadi? Kellu wieħed medium, qatt smajtu għall-kelma l-medium daw li jagħmlu kuntatt suppost mal-ispirti, daw l-ispirti dejjem xi għaden ikunu. Da kien imexxih biex jgħidlu kif jattakka, kif għandu jagħmel, eċetera. Nafu wkoll irrapportaw sorijiet tal-klawsura li kellhom kunvent viċin ta' kastell fejn kien imur Hitler mal-ġenerali tiegħu li kienu jisimgħu twerżieq u ħsejjes li mhumiex umani ħirġin minn dal-kastell. X'kienu jkunu qegħdin jagħmlu taħsbu. Kuntatt mal-ispirti. Seduti spiritiċi u li xitan titħalsu biex itik dem titħalsu u il-ftejim kien illi Hitler joffrilu lill-innoċenti u din darba lill-minazel il-xitan il-poplu talla l-ewwel wieħed il-lut biex ipattijilhom ta' dak li huma ma kienux erdu l-ulilu l-imperu tiegħu f'Israel kif għedtilkom meta daħlu qatt jistenni jżommilhom fil-komma u rid ipattijilhom. U qatlu ħarqu iktar minn 6 miljun minnhom. Demek issa